Fil-Musta, appartament li jservi ta' dar residenzjali ta' tfal immexxija mill-Fondazzjoni għal servizzi ta' ħarsien soċjali l-FSWS inbidel villaġġ tal-miliet xprunat mill-immaġinazzjoni u d-dedikazzjoni tal-ħaddiema u żgħażagħ li jgħixu f'din id-dar. Mal-ewwel daqatajn jidher ħafna tiżjin tal-miliet, iżda meta wieħed jersaq fil-qrib jara villaġġ tal-miliet mibni kompletament minn materjal li ħadd ieħor jara bħala skart. Kanistri tal-ħaxix, rombli ta' drab, kaxxi tal-kartun, kartun tal-bajt u fl-ixken tal-plastik. Il-proġett twilet minn idea ta' Dorien Mikallef, waħda mis-support workers tal-FSWS. Użajna ħafna materjal li nistgħu jiġi riċiklat biex fil-verità jew tista' terfaw jew jekk jitnaħħaw tkun tista' tirriċiklaħ u terġa' tuża affarijiet oħra. Ix-xogħol ilu għaddej. Kuljum ftit ir-residenti u l-ħaddiema bidlu dak li ħafna jqisu bħala skart f'atmosfera maġika. Il-kartun inbidel fi djar ċkiknin, il-kanestri saru pontijiet u bibien, il-bottijiet tal-plastik saru lampi tal-miliet u ħwejjeġ qodma ta' tfal ta' ħajja ġdida lil karattri ta' Gnomes u Nutcrackers. Alison Zamid Fava, support worker oħra f'din id-dar, spjegat id-differenza li tagħmel din l-atmosfera għal ħames żgħażagħ li jgħixu f'din id-dar, fosthom anki żewġ taħwa. Dejjem norganizzaw xi attivitajiet anke magħhom soħra biex dejjem inżommuhom f'din l-atmosfera għal dak in-nuqqas li jkollhom nippruvaw intuhom aħna. Illum id-dar tixel bidwal tal-miliet, iżda il-veru dawl jixel fuq wiġġ dawn iż-żgħażagħ li f'dan il-villaġġ żgħir sabu xi ħaġa ferm akbar li jistgħu jġorru magħhom tul ħajjithom. Tfal fil-verità mhux issa, però meta jikbru l-qudiem ħadd tkun esperjenza tagħhom li jgħidu ismaħna fil-miliet kienu kollna hekk, kienu kollna hekk. U noħduhom dawn l-affarijiet aħna meta eżempju jiġi xi ħaġa ġdid, jgħidulu x'nagħmlu aħna. Ġifieri jibdew isemmu affarijiet sa' ħruġ, l-affarijiet li nagħmlu l-attivitajiet allura hemmhekk tibduna u tapprezza li tgħid almenu x-xogħol li għamilt jiena baqa' f'qalbhom, jibqa' f'qalbek u jibqa' f'qalbhom. U flimkien ma' żgħażagħ u l-ħaddiema qed gawdi minn din l-atmosfera wkoll Mandy, fejn kaċkejkna li saret parti mill-familja ta' din id-dar żgħira iżda b'qalb kbira.